Bl-istabilità fil-prezz tal-fuel il-poplu Malti ħallas inqas. Saħansitra l-poplu Malti ħallas prezzijiet tal-fuel li huma inqas mill-medja Ewropea. Għal dan id-deputat gvernatur tal-Bank Ċentrali Sandro De Marco it-tlieta filgħodu fuq One Breakfast. Jekk tieħu l-prezz medju tal-petrol u d-diesel f'dal aħħar sentej fl-2013 u 14 u tqablu mas-sentej ta' qabel, sewa mal-perjodu ta' sentej ta' qabel, issib li l-prezz medju wara li neħħu l-effett tat-taxxa x'kien hemm żieda ta' 2 cents fit-taxxa fil-bidu tal-2013, bażikament kien ftit inqas mill-perjodu ta' qabel. Id-deputat gvernatur tal-Bank Ċentrali qal li permezz tal-istabilità fil-prezz tal-fuel il-familji jistgħu jippjanaw fit-tul filwaqt li negozji ikunu jistgħu jinvestu iktar. De Marco qal li l-istabilità fil-prezzijiet tal-fuel waslet għal inflazzjoni baxxa. Minkejja li għandna qed ngħixu f'dan ambjent fejn għandna tkabbir ekonomiku b'saħħtu għad baxx, allura suppost joħloq iktar pressjoni fuq il-prezzijiet il fuq. Minkejja dan kollu l-istabilità li ħloqna fil-prezzijiet dan wassal għall-inflazzjoni baxxa. Fuq One Breakfast tkellem ukoll il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi li tenna li wara r-roħs ta' nhar it-tnejn ta' 4 ċenteżmi fil-litru għal petrol u id-diesel ikkonferma li l-prezzijiet tal-fuel se jerġgħu jorħsu. U se tkun f'pożizzjoni wkoll Alex li fix-xhur li ġejjin jerġa' jorħos il-petrol diesel. Ġifieri mhux qed ngħidu biss li raħas issa, imma jiġri x'jiġri fis-suq internazzjonali fil-xhur li ġejjin il-prezzi dawn Malta se jorħsu u jerġgħu jorħsu.